Dan il-programm qiegħed jiġi mtella grazzi għal Art at Home għas-siġġijiet u għar-regali tal-mistednin Cherries Estates, Mama Seafoodie u Cesca Boutique Hotel. Malti-Kulturali hija produzzjoni mtella mill-istudenti tal-ewwel sena fil-Baċċellarat tal-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan l-MCAST. Kulħadd jaf xi jfisser żvilupp żejjed hux. Wara kollox, il-politiċi u l-membri tal-midja tagħna jużaw il-kelma kontinwament. Mhuwiex segret li Malta tbati minn urbanizzazzjoni eċċessiva. Fil-fatt, skont id-dejta tal-istħarriġ li ttieħdet fl-2022, kważi 3/4 taż-żgħażagħ ta' Malta qalu li l-akbar sfida tal-Gżira hija l-iżvilupp żejjed. Problema li l-kumpanija Ernst & Young sabet li marret għall-ar b'9 punti perċentwali mill-2021. Kif jikteb Martin Scicluna fit-taħdida tiegħu dwar l-environmental deficit, quote, l-ambjent ta' Malta ma jistax jiġi salvat sakemm ma jkunx hemm rieda politika qawwija li ġeneralment kienet nieqsa għall-aħħar 50 sena. Jiddeskrivi aktar is-sitwazzjoni attwali bħala quote xi ħaġa simili għal Wild West. Ma kif wasalna f'dan il-punt? Il-21 ta' Settembru 1964, l-aħħar vapur navali Britanniku, il-HMS London, jitlaq mill-port il-kbir tal-Belt Valletta li jimmarka l-irtirar assolut tar-Renju Unit. Ekonomikament, dan wasal għal diversifikazzjoni li tat opportunità kbira għall-industriji tal-konstruzzjoni u tat-turiżmu. Mingħajr ippjanar tar-regolamenti, il-bini kiber mingħajr kontroll. Minħabba f'hekk din l-art ħelwa twaqfet minn Morris Caruana Curran fl-1965 biex jippreserva l-ambjent u l-wirt ta' Malta. Wara li tlessa l-ewwel pjan ta' struttura fl-1990, ħarġet l-Awtorità Maltija tal-ippjanar fl-1992. Minkejja t-titjib, il-konstruzzjoni bad ma ġietx ikkontrollata bil-politikanti jiġbidejn mal-industrija. L-irwol ewlenin kienu mimlija b'avviżi biex jinżamm ekwilibrju politiku. Qabel l-elezzjoni ġenerali ta' 2008 ħarġu diversi każijiet ta' abbuż tal-ippjanar li qabru skontentizza pubblika u l-ħolqien tat-terminu defiċit ambjentali. Dan wassalna sal-lum. Bżidiet rekord fil-permessi tal-bini għal 29% fl-1922. Kontroversi dwar tirqim u l-qtuħ tas-siġar maturi fi Pjazza Mosta, sejħiet minn figuri bħal Chris Biffa biex jerġa' jitwaqqaf bord ta' estetika u naqqas ta' sodisfazzjon ġenerali fost il-pubbliku dwar il-ġestjoni tal-gvern tal-pjanar urban u kwistjonijiet ambjentali. Fost dak kollu li jidher bħala battalja burokratika fost it-titani insibu Steve Zammit Lupi, esponant qawwi għall-emanċipazzjoni tal-komunità u l-impenn ċiviku. Favur bla ħedda l-bżonnijiet ta' residenti ta' Żebbuġ, dedikazzjoni bla waqfin u l-viżjoni għal futur aktar sostenibbli u inklusiv. Naqgħukom lura fl-istudio, skużana ta' dik il-problema teknika żgħira. Kif kont qed ngħid illum ħaniltaqgħu ma' persuna esponent dedikatu figura attiva ħafna fil-ġlieda kontra it-trasgressjonijiet ambjentali li huwa wkoll imbarka fuq vjaġġ notevoli biex qajjem kuxjenza dwar l-għejxin ekoloġiku. Wieħed mill-iktar żgħażagħ versatili ta' 28 sena huwa ċiklist, kunsillier u ambjentalist għall-kanit. Ejja ngħaddu għall-ewwel mistoqsija kif inti l-ewwel nett. Alright, jien ninstab tajjeb grazzi ħafna tal-istedina li nkun magħkom f'dal-programm. Grazzi lilek tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. Inti ġejt imsemmi mill-MP Cyrus Engerer bħala attivist li għamel differenza. Kien għal-ismek b'referenza taqtieħ tal-fikusis fil-Mosta għaliex kont ktibt post fuq Facebook u fil-fatt kont wieħed minn tal-ewwel li qajjimt alarm dwarha. Inti Steve minn dejjem ħassejt li meta inti semma leħnek u tgħid tiegħek tista' tagħmel differenza? Jiena minn dejjem kont inħobb l-ambjent ġifieri ta' żgħira mid-dar kont fortunat biżejjed li għandna l-ġnien bi ftit siġar ta' ċitru fil-ġnien u ħamrija. Allura ta' żgħira kont ġa espost għall-ambjent, kont naqra ħafna kotba dwar l-insetti u l-annimali u l-asafar. Allura isa kien proċess naturali li dik id-doża ta' interess kompli tiżdied jienu nikber.
Għandi delizzju għal-qalbi ħafna tal-bird watching li nħobb ħafna l-asafar u dik komplit il-saħħaħ il-fema u l-apprezzamenti lej l-ambjent u n-natura b'mod in ġenerali. Kont attiv ħafna il-junior college ma laqda tal-SDM u mbagħad eventwalment kont ġejt elett ukoll fil-kunsil tal-istudenti ta' junior college u anke l-università fil-kunsil tal-istudenti tal-KSU tal-università. U dejjem provajt li b'daw l-opportunitajiet li nirrappreżenta dak iż-żmien l-istudenti junior college u anke l-università nipprova mmexxi idejat ambjentali li nemmen fihom. Il-politika dejjem kienet xi ħaġa li tinteressani għax il-politika hija għodda kif tkun servizz għan-nies u tagħmel tibdil pożittiv fil-ħajja taċ-ċittadin u anke fejn ittejjeb l-ambjent. Nafu kemm hawn problemi ambjentali fid-dinja u f'Malta maħniex eċċezzjoni. Allura rridu nkunu aħna żgħażagħ speċi li bħal missirijietna li ġġieldu għad-drittijiet tagħhom u għal-pajjiż, eċċetera, nkunu aħna li f'daw il-problemi ambjentali nagħmlu d-differenza. Inti kont ġejt elett fil-Kunsill Lokali ta' Żebbuġ fl-2019 u waħda mill-ewwel affarijiet li għamilt kienet li nedejt starriġ fost ir-residenti biex jesprimu tħassib tagħhom dwar xi għandu jiffoka l-Kunsill. Xtaqt insaqsik Steve għaliex involvejt il-komunità u r-residenti fejn forsi ħadd ieħor forsi kien jikkonsidraha din. Jifhem, jiena kont wara l-università xtaqt nieħu naqra break forsi paslu biex nifoka fuq ix-xogħol u l-ħajja personali tiegħi, però mbagħad ġiet l-opportunità tal-kunsill lokali u kelli xi ħbieb u anke familjari li bdew iħeġġuni speċi biex noħroġ għall-kunsill. U jien isni għedtilhom isma' jekk għalajt għandi interess li noħroġ, però jekk se noħroġ għall-kunsill ma xtaqx ninvolvi ruħi ma' xi partit politiku. U iddeċidejt li noħroġ għall-kunsill, però nagħmel dan bħala kandidat indipendenti fej ippreżentajt li nnifsi bħala resident li jixtieq jinvolvi ruħu fil-komunità propju fil-kunsill lokali. U il-residenti apprezzaw dak il-fatt li prezentajt li nnifsi bħala ċittadin komuni. L-appoġġ kien ta' kuraġġ, ġifieri il-riżultat kien wieħed li imlieni b'motivazzjoni kbira għax ġejt elett prattikament mal-ewwel li għal-kandidat indipendenti mhijiex xi ħaġa normali kien hemm ħafna kważi xxukkjaw ruhom li kif jista' jkun mingħajr partit tiġi elett fil-Kunsill. Iva kont għamilt parti mill-kampanja kont għamilt anke survey mal-residenti kienu mlewwili xi 600 resident biex niġbor feedback. Il-fatt li jiena kont kandidat indipendenti kelli l-libertà li nista' nagħmel kampanja kif nixtieq jiena, ġifieri ma kelli l-ebda intħil jew nimxi ma' regoli ta' xi partit politiku, kelli l-libertà li nagħmel dak li nħoss. Allura kont qed nagħmel kampanja fejn nippreżenta lil nnifsi kif jafuni n-nies u nwassal l-idejat tiegħi lill-residenti u l-pubbliku ġenerali. U l-feedback kien tajjeb ħafna. Fl-opinjoni tiegħi il-kunsill hekk għandu jkun dak huwa l-iskop tiegħu wara kollox li inti semma l-vuċi ta' residenti tiegħek mhux li ġie minn fuq. Ekku, infatti il-kunsilli meta kienu nħolqu 30 sena ilu il-ħsieb oriġinali kien li il-kunsilli lokali ikun spazju ħieles fej residenti jistgħu jinvolvu ruhom fis-sej tal-lokalità mingħajr il-bżonn li jkun hemm partiti politiċi. Infatti l-ewwel elezzjoni kien hemm dibattitu sħiħ fuq dan bejn iż-żewġ partiti jekk għandhom xi jkunu involuti diretti jew le, u kellek ħafna kandidati li kienu joħorġulek indipendenti, irrespettivament x'inhu twemmin politiku tagħhom jew jekk iżommu jipparteċipaw ma' xi partit politiku. Imbagħad eventwalment isu l-idea ta' kunsilliera ta' rappreżentanza indipendenti fil-kunsill tista' tgħid prattikament sfaxxat għal kollox, però jidher issa 30 sena l quddiem fejn din issa li jisu għaw kuxjenza ġdida għaċ li forsi nerġgħu morru lura għall-politika li mhix neċessarjament tkun partiġjana.
Fost ħsibiet ta' residenti mill-istħarriġ kien ħareġ li hemm kwistjonijiet imsemmija bħal l-iżvilupp żejjed, nuqqas ta' spazji ħodor miftuħin. Kif rajna fil-feature il-kronoloġija tal-urbanizzazzjoni f'Malta ċertament hija xi ħaġa li mhijiex riċenti. Imma għaliex taħseb li għandna nissiltu ma' din il-problema bħala soċjetà Maltija? Efem, l-ambjent huwa fejn ngħixu ta' kuljum, ġifi per eżempju, jina meta immur nara la safar, immur f'postijiet iktar naturali, immur il-Buskett, immur Kremuna, immur mal-kosta, immur fil-widin. Pero għal ħafna nies l-ambjent tagħhom ta' kuljum huwa propju fejn ngħixu, fejn nistrieħu, fejn naħdmu, fejn nissoċjalizzaw. Allura l-ambjent irid ikun ambjent ta' kwalità. Sfortunatament nitkellmu ħafna fuq standard of living, pero ma nitkellmux biżejjed fuq quality of life, kwalità tal-ħajja. Allura importanti ħafna li fejn jidħol fil-każ tiegħi kunsill lokali, il-ħidma tal-kunsill propju jtejjeb dal-prinċipju ta' kwalità tal-ħajja. U dak li nagħmlu jkun sostenibbli. Allura, eżempju, jiena kelli d-Dekasteru tal-ambjent u kont nifoka ħafna mill-enerġija tiegħi, per eżempju, biex jitħawlu aktar siġar. U meta ngħid inħawlu aktar siġar, mhux sempliċement inpoġġu siġra ġewwa qasrija, però nagħmlu konka ġo l-art fejn nżidu inpoġġu l-ħamrija u din is-siġra wara sena sentejn tlieta ta' tisqija min-naħa tal-kunsill. Dis-siġra taqbad u tkompli tikber tfendi għalija u eventwalment ittik id-dell, ittik il-ħdura, għandek arja aktar nadifa, toħloq ekosistema żgħira għall-safar u ħlejja oħrajn. Jiġifieri nipprova nagħmel affarijiet li ngħid isma' jiena l-kunsill m'iniex hemm għal dejjem, però jekk nista' nimplementa idejat li jkomplu anke meta nieqaf xi darba, nkun għamilt biċċa xogħol fl-opinjoni tiegħi tajba. Dal-aħħar għamilt ċara l-intenzjoni tiegħek li tikkuntesta l-elezzjoni l-ġdida tal-Kunsill Lokali. Iżda jidher li din id-darba mhux se tkun qed tagħmel dan waħdek peress li żewġ kandidati indipendenti oħra se jkun qegħdin jikkampanjaw ma' ġembek. Fil-fatt waħda minn dawn il-kandidati jommok stess, Steve Zammit Lupi, taħseb li kienet l-intenzjoni tiegħek li tispira aktar nies biex jipparteċipaw bħala kandidati indipendenti fil-lokalitajiet tagħhom meta tal-ewwel darba f'dan il-qasam? Iva kienet ix-xewqa tiegħi dejjem kienet li bħala żgħażagħ ikun hemm iktar involviment dirett taż-żgħażagħ fis-sfera politika u naħseb l-aqwa opportunità fejn dan jista' jsir huwa proprju fil-lokalità fejn dak li jkun jgħix, fil-kunsill lokali. Meta ħriġt l-ewwel darba jiena kelli 23 sena, issa għaddew 5 snin u issa għandi 28 sena, inqisni għadni żagħżugħ, però xtaqt li issa li għandi siq ġewwa fil-kunsill ili hemm 5 snin, eleġġewni n-nies 5 snin ilu, tawni l-fiduċja u raw x'insara fix-xogħol u fl-idejat tiegħi. Naħseb ħassejt li huwa żmien opportun li flok noħroġ bħala kandidat waħdi indipendenti, għalmenu nkunu tim ta' aktar minn persuna waħda. Insertajna konna tlieta, ommi dejjem ratni mill-qrib ix-xogħol li nagħmel u kienet konxi ovvjament għax għadni ngħix mal-ġenituri tiegħi li kont qed infittex kandidati oħrajn. Sfortunatament mhuwiex faċli ssib kandidati oħrajn, kulħadd għaddej bl-impenji tiegħu u l-kunsill għandu l-limitazzjoni tiegħu wkoll, ġifieri nifhem hawn min forsi ma jitħajjarx jidħol jinvolvi u jħossu bbuttat. U ommi ħassit speċi sma' jekk tixtieq jiena lest li ngħinek u noħorġu flimkien. Kien hemm żagħżugħ ieħor ukoll Joel li għandu 21 sena li wkoll qisu qal li isma' jekk għandek bżonn għajnuna u noħorġu flimkien. Lest li nidħol u nagħmluha bħala tim. L-idea hi li sintendi li nkunu 3 kandidati meta niġu għall-att tal-voti u anke l-elezzjoni nnifsu, ħajkollna pożizzjoni iktar b'saħħitha milli sempliċement nkun waħdi. U l-feedback minn għand in-nies kien tajjeb ħafna, ġifieri naħseb in-nies fehmu l-ħsieb u apprezzaw li fl-elezzjoni li ġejja għandhom l-għażla li mhux jivvotaw kandidat wieħed indipendenti imma ta' tlieta.
U fuq dik in-nota, Steve, grazzi ħafna tal-li kont magħna, nawgurawlek suċċess fuq l-isforzi tiegħek tal-kampanja. Tkellimna ħafna dwar l-attivismu u x-xogħol ta' Steve Zammit Lupi, dak li jolli u li jistmer immanna ma tkellimniex dwar xi jmexxih u l-messaġġ tiegħu. Naraw flimkien dan il-filmat biex insiru nafu iktar. Iċ-ċittadini huma allarmati mill-kriżi tal-klima, iżda il-biċċa l-kbira jemmnu li diġà jagħmlu aktar biex jippreservaw il-pjaneta minn ħaddieħor, inkluż il-gvern tagħhom. U ftit huma lesti li jagħmlu l-bidniet sinifikanti fl-istil tal-ħajja skont is-sarriċ internazzjonali li sar minn Kantar Public. Iżda xi wħud jargumentaw għall-kontrarju li bidliet kbar fl-istil tal-ħajja mhuwiex meħtieġa, iżda huma l-bidliet żgħar li fl-aħħar mill-aħħar jagħmlu d-differenza. Dan il-konċett huwa proprju dak li Steve Zammit Lupi jsostni. Il-messaġġ tiegħu fid-dawru fil-komunità tiegħek l-azzjonijiet li tieħu jista' jkollhom impatt. Imma x'jaħsbu n-nies? I am Tasha Shkemri and I am the president of MCAST. As the new team of MCAST, we're pushing the organization forward, providing more events for our students and those outside of our faculty. The bicycle bus was a part of our Earth Month initiative, so we had another 3 events which all in some way promoted sustainability among youth. This was the last of the 4. I feel like we had always been seeing Steve on social media. We had never met him in person, but we saw the initiatives that he was doing, and we saw that he was somehow always advocating for cycling, advocating for exercise, for sustainability, a lot of the positive things that we wanted to push. And so I decided to reach out myself as a student who really wanted to sort of try and enforce change and start up a good initiative. Targeting youth and looking at youth as being the future is a super important concept here. And I feel like a lot of youth in Malta do care, but maybe they don't have that push just because of what they've seen growing up, maybe what they've seen in the political system in Malta. I feel like Steve is, I would say overall, a very authentic person. He sort of practices what he preaches. A lot of people in Malta, I feel, don't really do that. I feel like he tries to get down to that level of the citizens, tries to include them as much as he can, tries to include youth when maybe many other people don't. So I feel like Steve is that type of person who will instill hope because his projects are very hands-on, and I feel like they are not too difficult to attain. They're not unrealistic, but they're just little changes in habits that he tries to encourage. Naqakom lura fl-istudio, grazzi tal-li bqajtu magħna, u issa magħna għandna persuna illi ħadmet fil-qrib ma' Steve. Huwa l-koordinatur tal-kampanja tat-tintiv Giving Back Fridays, inizjattiva li kienet immirata biex tnaddaf belt twelidu ta' Żebbuġ u tqajjem kuxjenza dwar l-iskart. Imma grazzi tal-li naqat magħna fl-istudio. Grazzi tal-istedina tiegħek. U grazzi tal-irċettajt l-istedina tagħna. Naddu l-ewwel mistoqsija. Tista' tgħidilna ftit dwar il-kampanja Giving Back Fridays għaliex dimt ma' xi ħadd bħal Steve fuq dan il-proġett, kif sar involutu u x'wassilek biex tikkoordina u timbutta din l-inizjattiva fil-lokalità tiegħek? Mela, din l-inizjattiva bdiet isa madwar 4 snin ilu. Kont bdejta dak iż-żmien tal-pandemija, kont imur nimxi kull filgħodu, dejjem ngħaddi mill-istess post u dejjem nara ammont ta' skart konsiderevoli. Darba minnhom fittilli ħadd żewġ garbage bags miegħi u f'kemm ili ngħidlek da' żewġ garbage bags imlejthom. U jisni ħadd din l-inizjattiva li kull nhar ta' ġimgħa nagħmel xi ħaġa ta' ġid għal raħal twelidi, għal Żebbuġ. U bdejt ftit kull ġimgħa daqqa mmur naħa daqqa mmur naħa oħra, daqqa jiġu xi żewġ teħbieb miegħi, daqqa ma jiġi ħadd. U bil-mod din l-inizjattivi sa damet għaddejja madwar 2 sentejn. Steve kien persuna li kien avviċinani, kien jisu ġbritu din l-inizjattiva tiegħi u kien hemm drabi fejn kien jiġi jagħti daqqatitu wkoll. Anke meta kienu kun hemm xi clean-up ġo Żebbuġ. Kien jisu jistedinnu wkoll biex nieħu sehem f'dawn il-clean-ups għax fl-aħħar mill-aħħar jisu lan kien komuni ħafna illi kemm jista' jkun jieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwar ir-raħal tagħna. Inti ma kontx issib biss fl-ixkien, imma kont tiltaqam ħafna skart golf mhux hekk. X'tib ta' skart kont tiltaqam jew meta kont tagħmel dawk tindivjiet? L-ewwel kien hemm din l-inizjattiva tal-Giving Back Fridays li damet għaddejja madwar 2 sentejn. Konna niġbru kull ma nsibu prattikament kull tip ta' skart,
skart golf, tires, fridges, kull ma nsibu. Meta kien ikun skart golf kont nibat li Steve mal-ewwel, nibat lu ritratti ngħidlu isma' f'dan il-post, din il-pożizzjoni hemm jinnaw f'dawn it-tires, dawn il-fridges, tipo forsi tibgħat il-xi ħadd jiġborhom. Wara li għaddew dawn is-sentejn ta' din l-inizjattiva kont bdejt inizjattiva oħra li bdejt nipprova niġbor il-fliexkun minn madwar mhux biss ma Żebbuġ minn madwar prattikament Malta kollha. Jiena persuna nħobb ħafna trekking, allura isu kull meta mmur nimxi kont bdejt niġbor dawn il-fliexken. Fi żmien ta' 3 darbit li ħriġt dawn il-fliexkun ġbarthom kollha. Allura mbagħad għamilt target oħra li niġbor 10,000 fliexkun. U dawn l-10,000 fliexkun niġbarthom madwar 4 xhur, 6 xhur. Mbagħad eventwalment daħlet din il-kampanja tal-BCRS u ovvjament issa ma sibx iktar fliexken. Imbagħad ġifieri l-inizjattiva tal-BCRS kienet tajba għax ma in-nies ma baqgħux jarmu fl-ambjent ta' madwarna. Biss xorta waħda meta noħroġ nimxi ma noħroġ daqshekk frekwenti illum il-ġurnata. Imma meta noħroġ dejjem noqgħod attent għal dak li nista' nsib. Darba minnhom ftit ta' xhur ilu kont mixi fil-wid bejn Żebbuġ u Siġiewi u nara munzell skart prattikament. Għallibtu ftit f'saqajja u b'kombinazzjoni minn rama dal-iskart ħalla l-indirizz tiegħu fuq tubu tal-kartun. ħatlu sibtu fuq il-medja soċjali, batlu messaġġ, għetlu sma sib dawn l-affarijiet, għetlu isli tneħħihom. Sadattant xorta kont il-light post li fuq dan Imma f'kemm ili ngħidlek ġifieri dal-persuna wara xi sija satejn bat li messaġġ lura b'ritratt li kien naddaf l-inħawi kollha. U minn banda vera dal-persuna jitsu rema l-affarijiet imma l-inqas ġitu d-diċenza. Meta ġie affrontat illi naddaf l-akwata fejn kien ħammeġ. Meta nħarsu lejku lejn Steve, kważi nistgħu naraw parallel minkejja d-differenza fl-età, t-tnejn trabbejtu Żebbuġ u taqsmu kunċett ta' dmir ċiviku responsabilta lejn il-lokalità. Għaliex taħseb li dan il-kunċett ta' dmir ċiviku imexxi nispalek u bħal Steve? Minn fejn ġej dan? Naħseb għandna ħafna in komuni vera, Steve, bejn Steve, it-tnejn nħobbu natura, nħobbu ħafna l-ambjent, nħobbu raħal twelidna wkoll. Naħseb Żebbuġ bħala Żebbuġin naħseb aħna fortunati li għandna persuna bħal Steve fil-Kunsill. Ma tantx naħseb li hawn kunsilli lokali oħra li għandhom persuna bħalu. Jieħu ħafna inizjattivi, hands-on ħafna, jgħin ħafna, ġifieri jiena fil-kampanja meta kont imur inaddaf kien jiġi jitini daqqatit kemm il-darba. Kien ħoloq kampanja biex jinżaraw xi siġar Żebbuġ u kienet suċċess enormi dan f'temp ta' ftit ġranet irnexxielu jiġbor ma nafx kemm is-somma li kellu f'moħħu biex jinżaraw xi siġra jekk mhux iktar. Ġifieri għandna l-imħabba lejn Żebbuġ lejn il-festa, niftakar Steve ġieli kien jagħmel xi feature fuq il-festa li kien tant jinżel tajjeb man-nies. X'kien jinkonsisti ġifieri dan il-feature? Dan il-feature relatat mal-nar, mal-marċijiet, kien għamel feature partikolari naħseb xi 4-5 snin ilu u vera kien feature eċċellenti ġifieri ma naħsibx laqgħat ġo Żebbuġ sar xi ħaġa daqshekk sabiħa u jħobb ħafna l-fotografija u l-videografi. Ġifieri hands-on ħafna. U n-nies naħseb jiena Żebbuġ apprezzaw ħafna li dak li għamelu. Kif fejna fil-feature Steve imbotta biex jara aktar inizjattiva kemm iż-żgħażagħ kif ukoll mill-adulti. Fl-opinjoni tiegħek, kif inġibu n-nies involuti biex jagħmlu dawn it-tibdiliet jew inizjattivi żgħar? Taħseb li hemm biża' ġenerali li żżomm in-nies lura milli tipparteċipa f'dawn it-tip ta' attivitajiet? Naħseb in-nies ħafna drabi hekk kif taqbad tgħid ishom imorru jivvotaw imma they can't be bothered. Tellajna l-min xtaqna jew il-min għallunna biex intellaw u mbagħad ma jimpurtahomx jiġri u ma jiġrix fir-raħal. Naħseb jiena Steve li għamel jinkoraġġi ħafna lin-nies li jkunu hands-on. U sfortunatament ftit hawn nies li huma hands-on. Biss naħseb jiena kulħadd għandu kontribut xagħti. Ġifieri kemm fis-soċjetà, kemm fil-kunsill, kemm fir-raħal.
nibdew minn affarijiet żgħar. Barra l-ambjent huwa ta' kulħadd. L-ambjent fejn noqogħdu, so ħafna drabi l-Maltin nieħdu ħsieb ħafna d-dar tagħna, imma mill-bieb il-barra, mill-adba l-barra mhuwiex tagħna, nistgħu nħabbġu, nistgħu nagħmlu li rridu. Naħseb jiena jekk nibdew minn affarijiet żgħar illi l-ambjent huwa tagħna ta' kulħadd. Ta' kulħadd huwa, ġifieri nieħdu ħsiebu għax għalina aw għal min ħanħallu warajna. Ħaġa tajba li forsi jagħmel Steve li jiena naraħħa li hija inizjattiva tajba li huwa il-fatt li huwa żagħżugħ qed forsi iħajjar iktar iż-żgħażagħ li nħoss li hija ħaġa nieqsa fiż-żgħażagħ mhux ħanejt għallhom il-ġurnata biss, però forsi iż-żgħażagħ aktar mill-adulti iktar ishom m'għandhomx interess. Naħseb iż-żgħażagħ għandhom ħafna tajjeb, għandhom il-ġurnata naħseb ukoll għaw ħafna żgħażagħ involuti f'aqdiet u f'gażini u jidħlu bruħhom u ġisimhom u jagħtu kull ma jistgħu. Innara minn Żebbuġ bħalissa nsegwi fuq il-medja soċjali. L-element żagħżugħ fil-festa huwa għax bħalissa għandna l-festa, l-ġimgħa tal-festa huwa kbir. Tipo min jarma, min jieħu ħsieb ħafna affarijiet, ġifieri żgħażagħ jixtiequ jkunu involuti, jixtiequ jkunu they belong somewhere. Naħseb tajjeb illi nurruhom illi jisma' tista' tagħti semek ukoll fil-Kunsill, tista' tagħti semek ukoll f'inizjattivi f'Żebbuġ u fl-irħula li hawn. Għax billi tkun qed tagħmel tkun qed tagħmel differenza mhux fik ġast stadik inniftek imma anke l ħadd ieħor. Għaliex taħseb personalment li n-nies huma attirati lejn l-istorja ta' Steve li ma' kwalitajiet tara fih inti? Steve huwa persuna ideali naħseb, konsillier ideali. Huwa konsillier indipendenti mhux mal-ebda partit, naħseb dik tattira lil ħafna nies li hu tajjeb li hu ħażin. Kif taqbad tgħid down to earth ħafna, għandu idejat u inizjattivi brillanti. Kif għedlek, aħna fortunati u naħseb ħafna konsilli lokali jkollhom persuna bħal Steve. Naħseb in-nies jiġu attratti minnu lejh għax huwa naħseb sempliċi ma joħroġ minn inizjattivi inkredibbli naf anke s-sena l-oħra qasam l-Ewropa bir-rota għandu ħafna jemmem f'ħafna affarijiet li hu jara kif jagħmel biex iwettaqhom. Sewa, Eman, grazzi tal-li naqgħod miegħi fl-istudio. Grazzi lilkom. Grazzi ħafna, grazzi lilkom tal-li segwejtu dan il-programm ta' Malti-Kulturali Personalitajiet. Jekk tixtiequ terġgħu issegwu dan il-programm li għamilna matul dawn il-ġimgħat tistgħu titlu fuq Facebook page jew il-YouTube channel ta' MCAST ICA Media. Minn hawnhekk irid nirringrazzja lit-tim tad-direzzjoni kollu u grazzi lilkom tal-li segwejtuna. Għadu magħna l-produzzjoni li jmiss. Dan il-programm qiegħed jiġi mtella grazzi għal Art at Home għas-siġġijiet u għar-regali tal-mistednin Cherries Estates, Mama Seafoodie u Ċeska Boutique Hotel.